Il-bidu tal-ġimgħa fisser il-bidu ta' 7 żjarat f'7 pajjiżi li l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat se jagħmel f'4 tiem bi preparazzjoni għall presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. L-ewwel laqgħa nhar it-tnejn kienet mal-President Franċiż François Hollande, laqgħa produttiva kif sejħilha l-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tweet wara t-tmiem tagħha. F'din il-laqgħa kienu diskussi l-immigrazzjoni u s-sigurtà Ewropea bil-Prim Ministru jkompli jwassal il-prioritajiet li se jkollha Malta fit-tmexxija tal-Kunsill Ewropew. Kif mistenni kienet diskussa s-sitwazzjoni fil-Mediterran fosthom il-qagħda fil-Libja fil-waqt li s-Sirja u t-Turkija wkoll kienu msemmija bħala temi li għandhom ikunu indirizzati. Wara din il-laqgħa, il-Prim Ministru Malti qabad minnu fih it-triq lejn l-Irlanda biex jiltaqa' mal-Prim Ministru Irlandiż Enda Kenny. Għal dawn il-laqgħat jakkumpanjaw il-Prim Ministru kemm id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech flimkien mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella u s-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Ian Borch.